Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Antoine Gius Bonici, Philip Gallia Farrugia, Jean-Paul Grech, Anne-Marie Thake u Nadia Helena Vella ħadu l-ġurament bħala maġistrati wara li ntażlu minn fost 31 applikanti li esprimew interess f'sejħa pubblika. Iċ-ċerimonja tal-ġurament saret l-4 wara nofsinhar fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta, ippreseduta mill-President ta' Malta George Vella u fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, il-Prim Imħallef Market Kuti u l-Avukat tal-Istat Chris Soler fost oħrajn. F'kumment qasir li taw momenti wara li ħalfu li jaqdu dan ir-rwol fl-aħjar interess tal-pajjiż, fil-preżenza tal-ġenituri u qrab oħrajn li kienu strumentali biex sewru fihom il-valuri u l-edukazzjoni biex waslu sawn, il-5 membri tal-ġudikatura l-ġodda wedu li se jaqdu d-doveri tagħhom mingħajr ma jħarsu lejn nuċċuh u mingħajr ma jaqgħu għall-ebda pressjoni. Il-President ta' Malta nnota kif dan huwa pass ieħor il quddiem biex tkompli tissaħħaħ is-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Bil-ħidma tagħkom, Sinjuri Maġistrati, ser nkun qed jissaħħu b'mod tanġibbli r-riżorsi fil-qrati ta' Malta. U fuq kollox se jkomplu jissudaw il-kredenzjali ta' pajjiżna fil-qasam fundamentali tal-governanza tajba. U ħeġġeġhom biex l-imġiba tagħhom tkun dejjem eżempju ta' korrettezza u integrità. Nitlobkom iżommu f'moħħkom ukoll li kull min ifittex il-ħaq jistenna dan mingħajr dewmien żejjed. Dan tagħkom huwa servizz lill-komunità li minn barra tistenna l-ħaq, tistenna li tiġi moqdija mill-aktar fis possibbli jew għall-anqas fi żmien raġonevoli. Din iż-żieda fil-korp tal-ġudikatura hija parti minn proċess intis li jkompli jżid l-effiċjenza fil-qrati, anke b'konformità mal-impenn fil-manifest elettorali Malta flimkien li lum u l-pjan ta' ħidma tal-Gvern u b'diskussjoni mal-Prim Imħallef. Din iż-żieda se tkompli ssaħħaħ il-korp tal-ġudikatura li diġà huwa l-akbar wieħed fl-istorja tal-qrati tagħna u se tippermetti li l-Prim Imħallef jalloka 4 bħala maġistrati għall-inkjesti biss.